Malta timxi pass ieħor il qudiem fis-setturi tas-sajd u l-akwakultura b'inizjattiva li tħares sas-sena 2050. Aquatic Resources Malta nedid Vision Arm 2050, qafas strateġiku li għandu lan li jitrasforma r-riċerka akwatika, l-innovazzjoni u l-governanza tas-sajd f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo, flimkien mas segretarju parlamentari responsabbli mill-akwakultura Alisha Buġġeja Sajd, ħabru din il-viżjoni li tpoġġi lill Aquatic Resources Malta bħala ċentru ta' eċċellenza xjentifika u teknoloġika. Din il-viżjoni hija maqsuma fi 3 fażijiet, b'investimenti bażiċi, tmexxija reġjonali u rikonoxximent globali li flimkien jibnu l-infrastruttura, il-kapaċità u sħubijiet meħtieġa biex Malta sseħħ bħala mexxejja fir-riċerka akwatika u l-akwakultura sostenibbli. Il-Ministru Refalo enfasizza l-importanza ta' Aquatic Resources Malta bħala ċentru ta' għarfien u innovazzjoni fis-sajd u l-akwakultura. Inqas minn sentejn meta ġiet imwaqfa din l-Aġenzija għamlet passi ta' ġigant l qoddim fejn din qed taħdem biex tagħti iktar komfort, iktar mezzi xjentifiċi lis-sajjieda tagħna u finalment ukoll biex tagħmel is-settur tas-sajd aktar sostenibbli. Is-Segretarju Parlamentari Alisha Buġġeja Sajd qalet li Vision Arm 2050 jinfassla biex tindirizza sfidi ambjentali dejjem jiżdiedu u biex tistabbilixxi lil pajjiż bħala punt ta' riferiment fil-Mediterran, fl-Ewropa u globalment. Permezz tagħha aħna ħanaraw illi ikollna setturi li huma reżiljenti, sostenibbli u sabiex fl-aħħar mill-aħħar naraw li dan is-settur ikompli mexji l qudiem. Frank Fabri, il-kap eżekuttiv ta' Aquatic Resources Malta, tenna li l-Aġenzija se tikkollabora mal-Gvern, l-Akkademja, l-Industrija u msieħba internazzjonali biex jinħolqu opportunitajiet ġodda għall-iżvilupp u l-kapaċità ta' riċerka f'Malta. Vision Arm 2050 mhux biss tfassal politika għal għażliet teknoloġiċi u xjentifiċi, iżda wkoll tappella għal kooperazzjoni u l-innovazzjoni komunitarja u tħares lejn ġenerazzjonijiet futuri biex jiggarantixxu ambjent marittimu b'saħħtu.